Bħala parti mir-responsabilità soċjali korporattiva tiegħu il-Bank of Valletta jorganizza diversi inizjattivi ta' volontarjat tal-impjegati. Din id-darba kien imiss ħidma volontarja mad-Dar tal-Providenza. Grupp ta' madwar 20 impjegat għatta ġurnata d-Dar tal-Providenza jassisti lill-impjegati u l-volontira tad-dar fil-ħidma tagħhom fost affarijiet oħra fit-tindif, fil-kċina u fil-manutenzjoni. Tkellimna ma' wħud mill-impjegati tal-BOV li tawħinhom biex jgħinu lid-Dar tal-Providenza. Hija inizjattiva sabiħa minnaħa tal-bank di li kull xahar jorganizza dawn l-attivitajiet f'ħafna NGOs. Id-dipartiment fejn ninsab jiena konnilna nixtiequ li nagħmlu għadi u ilna li applikajna biex illum niġu id-Dar tal-Providenza nagħtu s-sem tagħna biex ngħinu fejn hemm bżonn. Ħsilna xi karozzi hawnhekk, hawn min jgħid fil-laundry, hawn min jgħid jgħin fil-kċina, naddafna l-parking area u anke hawn picnic area wkoll. U x-xogħol qegħdin nagħmlu aħna llum qegħdin ngħinu l-Dar tal-Providenza fit-tiwji ta' ħwejjeġ u affarijiet oħra li għandhom ir-residenti. Kif ħassejtek bħala l-ewwel darba f'dal-volontarjat? Hija xi ħaġa tajba ħafna fejn ħassejtni anke li jiena qiegħed ngħin lil ħaddieħor mill-ftit li nista' nagħti min-naħa tiegħi. L-ewwel esperjenza kienet ma' Soup Kitchen. Kienet esperjenza sabiħa ħafna li inkoraġġat li nerġa' mur anke ma' sħabi barra l-bank. Issa d-darba ddeċidejt li niġi naqra iktar qrib id-dar tiegħi noqgħod iż-żurrieq u ddeċidejna li niġu għaw ma' sħabi llum. Taf li qed tagħmel xi ħaġa għal ġid tal-komunità. Il-volontarjat tagħti bla ma tistenna xejn lura, joħodlok ħafna ħin imma mbagħad meta tara x-xogħol li tkun għamilt ikun sodisfazzjon għall-komunità li nkunu ngħixu fiha u l-affarijiet li norganizzaw. Il-kap tal-operat tal-Bank of Valletta Ernest Aġus tkellem dwar l-aspett volontarju tal-impjegati tal-bank anke waqt il-maratona tal-volleyball. Fil-waqt li l-aspett finanzjarju huwa importanti ħafna sabiex id-dar tibqa' għaddejja u tagħti servizz il dawk li għandhom bżonn. Aħna kburin bil-volontarjat mill-ħaddiema tagħna li jagħtu lejn din id-dar kemm matul is-sena iktar u iktar meta jkun hemm il-maratona. U l-volontarjat isir fis-setup ta' biex issir din il-maratona u kol parteċipazzjoni mill-impjegati fejn hemm il-qasam amministrattiv kif ukoll dak li huwa tal-volleyball players li jieħdu sehem fil-din il-maratona. Is-16 l-edizzjoni tal-maratona tal-volleyball bris id-Dar tal-Providenza se ssir mis-16 sa 18 ta' Lulju li ġej.